Grupp ta' anzjani kellhom l-opportunità li jżuru l-Palazz ta' San Anton f'Attart bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet li qed isiru mill-Ministeru għall-Anzjanità Attiva brabta mal-Jum Dinji tal-Anzjani li kien iċċelebrat fl-ewwel ta' Ottubru. Hawnhekk kellhom ċans jisimgħu stejjer li jgħexu l-ħitan tal-Palazz sa mill-bidu tiegħu lura fis-seklu 17. Huma kellhom iċ-ċans jiltaqgħu wkoll mal-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura tiegħu Miriam Vella. Dal-istazzjon tkellem ma' tnejn minn dawn l-anzjani li jurew l-apprezzament tagħhom għal din l-opportunità li nataw. Ħadd pjaċir nisma' u smajt ċertu fuq il-bini ta' dal-palazz li qatt kont għadni ma smajtu u kont għadni qatt ma rajtu. Għadna ħafna gost ta' finti hawnhekk xaw rikkezzi u affarijiet sbieħ. Jekk ikolli ċans nerġa' niġi żgur. Jien għandi l-età u ġvera. Allura kull darba li ġibuna nħu gost niġi. Però qatt ma għaw ninsa kull darba li nara, dejjem nara l-affarijiet ġodda donni, vera sabiħ. Il-President qal li ħa pjaċir jiltaqa' mal-anzjani biex mhux biss jispjegalhom dwar il-palazz imma jisma' ukoll il-ħsibijiet tagħhom. Tieħu gost li tarhom qegħdin hawnhekk għal raġuni għal żewġ affarijiet. Waħda għaliex kif dejjem nitkellmu fuq anzjanità attiva dawn qed jagħmlu xi ħaġa mhux biex joqogħdu ma jiċċaqlqux u vindaw ġew. Però fl-istess ħin ukoll importanti li hija istruttiva fiha nfisha. Għaliex l-iskop tagħhom kien li jduru l-palazz li jkunu jafu ftit fuq l-istorja tiegħu jaraw anki x'hemm ġewwa. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva ġewwa Tjena Bela qal li attivitajiet bħal dawn ikomplu jsaħħu l-kuraġġ fl-anzjani biex ma jingħalqux fid-dar, iżda jgawdu kull minuta tal-ħajja u jinvolvu rwieħhom f'attivitajiet soċjali u kulturali. Huwa importanti ħafna li l-anzjani tagħna sewwa fil-komunitajiet kif ukoll fid-djar ta' kura inżommuhom intiżi mal-ħajja u l-attività fil-komunitajiet tagħna.